Għalija kienet it-tieni jum. Meta kien jiġri xi ħaġa, aħna fejn kienna mmorru? Għand in-nanna. Allura Drin kien iktar jitqawwa għax aħna mmorru x'imkien fejn jeġibna. Ġifieri meta kienna żgħar, in-nanna għalina x'in il-mami ma setax tkun il-mami għax miskina għandha il-problemi tagħha u xejn id-dedi għandu bżonn jaffaċċja l-problemi tiegħu. Kellna n-nanna. Allura xirrojt li l-aħħar snejn jien iffukojt f'business ma' persuna li ma kienx qed notow imħabba l-xulxejn. U fl-aħħar ta' ħajjita ma tantx kien temm għalija. Naħseb dejk kienet il-wake up call. X'in rajta tbuti fis-sidda tal-mewt. U turina dik li mħabba. In-nanna kienet id-dor tagħha kien jisimha il-paċi. Ġifieri n-nanna kienet li taqadna twildet fis-7 ta' Mejju ma' oħti tan-nofs. Kellim xi ħaġa ma' xulxejn u tista' tgħid mal-kuġini tagħna kellha kienet l-imħabba għalina li tina mħabba ndaqs mhux preferenzi u turina veru xi ħadd jisemek. Kelli kien xi ħadd tista' tgħid l-ikbar ċiċuota